Riforma tal-qbiela li jagħmel il-gvern kienet kruċjali biex familja ta' bdiewa li dejjem kienet taħdem li f'Bur Marrat ma spiċċax żgombrata f'deċiżjoni li tal-imħallefin Spiteri Bejli fil-primawla tal-Qorti Ċivili ġiet miċħuda talba ta' Mark Gaffarena li rid li l-familja Briffa titlaq minn art li fuqha kellha t-titlu tal-qbiela għas-somma ta' ftit inqas minn 200 euro fis-sena. Skont il-fatti ddikjarati fis-sentenza, Gaffarena kien konxjament jaf li qed tixtri art li kienet bi qbiela u xtra għas-somma ta' ftit inqas minn 70,000 euro meta skont stima minn perit tekniku il-valur tal-art kien jisboq il-1,000,000 euro. Gaffarena argumenta li l-familja Briffa ma taħdimx l-art u li r-razzett mal-li kien zdingat iżda mbagħad qal li qatt ma daħal ġewwa u rabajnieh. Briffa argumentaw li huma dejjem għexu fuq l-art maħduma li anke dwarha xed Melkin Borċ mill-laqda bdiewa attivi u kkonferma li mar fis-sajf wara l-art tinħadem b'mod intensiv. Ingħad li Briffa dejjem ħadmu ta' bdiewa tant li jkabru l-prodotti u jbijgħuhom fil-pitkalija. Meta l-qorti ġiet biex taqta' l-każ ġiet innotata t-talba ta' Gaffarena li qal inkisrulu drittijiet fundamentali tiegħu biex igawdi b'mod xieraq mill-art li xtara. Iżda hawn il-qorti ċanfritu u fakret kif hu xtara l-proprjetà bi prezz li hu bis-6% tal-valur propja. Fil-kuntest li Gaffarena fetaħ anke l-kawża mhux biss kontra Briffa, iżda anke kontra l-avukat tal-Istat fejn is-sit fittex il-Gvern għal kumpens li mħallef sostna li quddiem prezz irħis mixtri ta' art li kien jaf li kienet bi qbiela, allura Gaffarena ma ġarrabx ksur fid-drittijiet tiegħu u inqas kien intitolat għal kumpens mill-Istat. Il-qorti dnotat li minn mindu nfetħet il-kawża, il-Gvern għadda emendi importanti bħala parti mir riforma tal-qbiela u li poġġew ukoll il-sit il-kera f'qad aħjar minn dik li kienet qabel. Dan għaliex hemm kirja aktar ġusta ma' sit l-art. Il-qorti ċanfret u kkundanat ukoll dak li sejħet bħala ġir ta' cowboy e kif Briffa kienu sostnew li kienu qed jiġu medda biex jiżgombraw irwieħhom. L-imħallef ċaħdet it-talba ta' sit l-art u ordnat lu jħallas l-ispejjeż kollha inkluż ta' Briffa.